l-infittura u għawiet uzzagġera. Inti t-eskludi x-forma ta' taxxa ġdida fuq l-użu ta' karozzi biex jonqsu daw fejjinna, per eżempju, pajzi oħra, Monday, Wednesday, Friday, per eżempju, ma tistax tuża karozza jew tħalla tiżjed. Hemm xi pjanijiet hemm f'moħħhom. Dik il-forma ta' miżura hija esklużha, però li jinkwetawni l-aktar huwa l-inċidenti. Ftit tal-jemilu, il-Ministru semma dwar kif qed tiġi ġurnata ir-road safety strategy tagħna u dik hija importanti. Kruċjali li jkun iżjed preżenza u nfurzar minn naħa tal-uffiċjali inkarigati mill-amministrazzjoni tat-traffiku ġewwa t-toroq tagħna. U l-aħħar punt li nemmen ħafna dwar huwa l-aġir ta' kull wieħed u waħda minna li huwa sewwieq. Ma nħux pjaċir xejn nara ħafna u ħafna sewwieqa illi qegħdin isuqu bl-użu ta' mobile phone, jekk huwiex texting, jekk huwiex telefonata qed niddiskutu miżur hemmhekk kif il-pieni ta' min jinqabad isuq. Jekk huwiex qed juża mobile phone, jekk huwiex qed jiċempel se jkunu qegħdin jiżdiedu. Għalhekk il-kwistjoni hija r-responsabbilta ta' kull wieħed u waħda minnha. Deħlin f'ġimgħat ta' festi l-issuq waqt li tkun taħt l-influenza ta' xorb jew droga nemmen illi hija kwistjoni li tista' twassal għal ħafna u ħafna iktar inċidenti. Jiġifieri mhux qed nixħet ir-responsabbilta fuq is-sewwieqa, ma nemmen li għandu jkun approach kumulattiv minn naħa tal-entitajiet u l-awtoritajiet regolatorji minn naħa waħda, iżda wkoll minn naħa wkoll ta' min isuq.